Minkejja l-pandemija, il-kumpanija lokali Centercom kabbret l-operat tagħha. Bħalissa din il-kumpanija li taħdem fis-settur tal-komunikazzjoni għandha madwar 680 impjegat u tara li fis-sentej li ġejjin ikollha madwar 1000 impjegat. Dan meta sentej ilu din il-kumpanija kienet tħaddem 185 impjegat. Dan intqal mill-kap eżekuttiv tas-Centercom Robert Spiteri waqt żjara li għamel fl-uffiċina tal-kumpanija lokali fil-Mosta il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija spjega kif din il-kumpanija ġiet iċċertifikata mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Istandardazzjoni l-ISO li irrikonoxxiet il-fatt li toffri servizz ta' eċċellenza. Intqal ukoll li fis-sentej li ġejjin se tkun qed tagħmel investiment sabiex tibda tagħmel servizz ta' dokumenti ta' ħlasijiet tas-salarji fost oħrajn. Ġejna rikonoxxuti bl-ISO 9001-2015 biex inkomplu noffru servizz ta' eċċellenza u qegħdin naraw li nespandu wkoll ferjas differenti minn tal-customer support. Ġifier dak li ngħidulu llum il-back office. Qed naraw li noffru servizz ta' payroll services, digitalization of documents, proċessar ta' dokumenti u affarijiet relatati mal-back office. Il-kap eżekuttiv tas Centercom, Robert Spiteri, spjega kif din is-sena tal-pandemija il-kumpanija rċeviet 500,000 telefonata fuq in-numru 111. Madwar 50,000 telefonata dwar il-vouchers tal-100 8,000 telefonata dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u madwar 53,000 telefonata dwar il-COVID Weight Supplement. Min-naħa tiegħu, il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri semma kif din il-kumpanija minkejja din is-sena straordinarja pajjiżna xorta waħda tikseb riżultati pożittivi għal kif xar wara xar qed jonqos il-qatt u nnota kif pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan apparti l-Kummissjoni Ewropea bassret li fl-2022 pajjiżna se jkollu l-ikbar tkabbir ekonomiku. Innota wkoll kif 190 ħaddiem ta' Centercom ġejjin minn settur turistiku, settur li kawża tal-pandemija ħadaq l-isfel, madankollu ħaddiema f'dan il-qasam sabu impjieg. Dan huwa l-mod kif naħdmu, meta ngħidu tkabbir ekonomiku mhumiex biss numri. Ħarsu warajna, dortu marna taraw l-impjegati, għandek mijiet ta' impjegati li jkun ifisser l-għajxin tal-familji tagħhom. Għalhekk aħna nisqu fuq tkabbir ekonomiku għax wara dawk in-numri hemm l-għajxin tal-familji Malti u Mawċin. Il-Ministru Xkembri laqa l-fatt li din il-kumpanija lokali għandha ħinijiet flessibbli u diversi ħaddiema nisa jaħdmu magħha. Fil-fatt 65% tal-impjegati huma nisa.